F'sentenza li nqatet fil-qorti tal-appell, is-Soċjetà Filarmonika Fra Antoine de Paul ta' Raħal Ġdid spiċċat mingħajr każin. Il-kawża li tikkonċerna lill-istess proprjetà ilha miftuħa mill-1997 u kienet infetħet mill-familji li l-każin ilu jikri l-binja minn għandhom għal dawn l-aħħar 73 sena. Is-soċjetà tal-banda ġiet ordnata mill-imħallef Anthony Ellul biex toħroġ mill-bini sa' Settembru. Il-kawża ntilfet wara li saru xi bidliet fil-każin mingħajr il-permess tas-sidien. Is-Segretarju Ġenerali tal-banda Gordon Dalli qal li bħala soċjetà kienu pjuttost sorpriżi bil-verdett finali. Aħna sorpriżi bis-sentenza għax ma stennejniex għalkemm qatt ma sorpriżi għax ma stennejniex għax il-każ tagħna ma kienx daqshekk fl-opinjoni tagħna gravi, però rrid ngħid li naħseb il-valur kummerċjali tal-gażin illum il-ġurnata kellu sinifikat ħafna f'din is-sitwazzjoni. Is-Soċjetà Filarmonika Fra Antoine de Paul stabbilixxiet ruħha f'din il-binja fil-qalba tal-lokal fl-1945. Minn dak iż-żmien l-hawn il-post ġie mgħammar b'diversi rikkezzi u inventarju. Għaldaqstant, is-Sur Dalli sostna li se tkun pjuttost diffiċli li l-iżgumbrament isir f'temp ta' 4 xhur. Soċjetà li fiha oġġetti li mhux il-mużika biss, hekk neħdu l-arkivju pereżempju, għandna arkivju ta' mużika tal-fuq minn 100 sena, l-affarijiet l-oħra l-amajjar u l-affarijiet kollha jippossedu s-soċjetà mhux faċli li tneħħihom fi żmien 4 xhur. Il-proprjetà tinsab quddiem il-Knisja Parrokjali ta' Raħal Ġdid fil-pjazza li ġġib l-istess isem tas-Soċjetà Filarmonika, jiġifieri dak ta' Antoine de Paul. Kien innotat kif is-sede tal-istess Soċjetà Filarmonika sar sinonimu mal-pjazza ta' Raħal Ġdid u mal-poplu Pawlist kollu hekk kif kulħadd jinġabar fih. Mistoqsi fuq x'inhu l-pass li jmiss, is-Sur Dalli rrimarka kif l-għażliet li jeżistu jridu jkunu marbla sew qabel tittieħed deċiżjoni. Options varji, però mhumiex faċli. Nħalli issa f'idej ovvjament it-treġija tas-soċjetà u l-laqgħa ġenerali li jkun hemm bżonn issir biex wieħed jistudja l-options li hemm. Huwa qal li s'issa m'għandhomx proprjetà alternattiva u li l-proprjetà li jinsabu fiha tiswa l-miljuni u għalhekk diffiċli biex tinxtara minnhom.